Nisabu fuq Verdara Bormla hawnhekk suppostaw żewġ grounds tal-futbol. Però kif tistgħu taraw madwar hawnhekk hawn telqa żdingar kbira. Tistgħu taraw fil-pitch minflok plejers jilagħbu hawn tiġiġ mejta, hawn għatta fliexken, għatta tires, hawn għatta ħamiem, ġebel, il-lasti mkissrin, it-terf imkisser, hawn kull tip ta' skart li jista' jeżisti. Kif tistgħu taraw ukoll hemmhekk fejn jidher li kienet xi nursery il-kmamar huma tal-biża' li tidħol fihom mingħajr dawl u għattu ta' saqqijiet mal-art u kull tip ta' skart, injam u affarijiet li persuna tista' tweġġa' jekk tiġi hawnhekk. Tista' taraw it-telqa u r-riħa insapportabbli li hawnhekk fejn dawn il-pitches tal-futbol. Ninkwadraw daqsxejn il-kamra, waħda minnhom li tibża tidħol ġo fiha mimlija skart, kmamar li bla dubju ta' xejn kienu jintużaw żgur. Mit-tfal tagħna naraw kamra oħra hawnhekk mimlija ħmieġ mal-art, tires ta' karozza, jixed kollox it-telqa kbira li hawnhekk. Ninsabu fuq Verdara Bormla. Naraw daqsxejn filmat il-ħmieġ li hawn. Żewġ grounds tal-futbol li kieku jagħtu kasom kieku wara fejn it-tfal għandhom fejn jilagħbu hawnhekk u jitalmu wkoll il-logħob tal-ballun. Aħna dan il-ġurnal ċiefa ħafna elementi fil-kamra tal-aħbarijiet u ovvjament ġejna ninvestigaw it-telqa li hawn.